Eċċellenza, biex nirringrazzjak li fost il-ħafna impenni li għandek bħalissa u żjajjar fil-komunitajiet tagħna sibt il-ħin biex tiltaq anki mal-qarrejja ta' il-ħajja Fawdex. Aħna ġejna hawnhekk propju fir-raħal taż-Żebbuġ huwa l-post li minnu ħarġet din il-vokazzjoni sabiħa. Ejdilna ftit fuq it-trobbija tiegħek fiż-Żebbuġ u kif nibtet is-sejħa tiegħek biex issir membru tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Tajjeb, l-ewwel u qabel kollox nirringrazzjak ta' din l-opportunità, il-għaliex hija opportunità sabiħa u vera illi niltaqgħu u nitkellmu ftit fuq dawn l-esperjenzi. Jiena twelidت hawnhekk iż-Żebbuġ Għawdex, familja naqra numeruża, u missieru kienu ħafna tal-Knisja, jħobbu ħafna l-mulej fil-mod tagħhom. U tawna di trobbija, jiġifieri qudiesa konna mmorru kuljum, il-Rużarju, u dejjem li spjega b'xi mod jew ieħor tal-Evanġelju fid-dar, kwotazzjonijiet mill-Biblja, il-priedka terġa' tiġi interpretata, insomma, dik niftakar jitfulija tiegħi, kemm min-naħa ommi u kemm min-naħa ta' missier. Niftakar għamduni għaw Żebbuġ, ma niftakarx meta għamduni imma parti mill-ħajja tiegħi u bdejna nikbru kien hemm Dun George hu l-Arċupriet illi kien il-viċi ta' hawnhekk talab lill-ommi u lill-missieri biex jien nkun abbati, kelli xi 6 snin 7, niftakar dak kien mort ferħan hekk id-dar għax kont jienu ħija ta' qabli li għalinna li tnejna jew ħalli tkunu abbatini, għallu monna ferħanini illi għażilna biex ikunu abbatini. Ovvjament, l-iskola, imbagħad il-katekezi, għall-ewwel tqarbin, għall-griżma, però iva dejjem kien hemm ambjent ta' ħafna fidi hekk kemm fil-familja tiegħu kemm ukoll min-naħa tal-kleru hawnhekk fiż-Żebbuġ niftakar saċerdoti anzjani imma fl-istess ħin dedikati għall-Knisja, jgħallmuna l-eżempju tagħhom il-priedki. Allura dak kollu jimmarkak b'xi mod jew ieħor anka f'dak li jkun jiġri l-qudiem. Meta mbagħad tfarfart naqra mhux ħażin hekk kont is-sekundarja minn perjodu naqra diffiċli fil-ħajja tiegħi illi nirringrazzja wkoll lill-Alla tiegħu għaliex bih tallimt kibirt u ressaqni anka lejn din il-vokazzjoni. Hawnhekk ġewwa Żebbuġ Għawdex ġew il-patrijiet tas-Soċjetà Missjonarja San Pawl fejn kellhom in-novizzjat, allura kienu ħafna żgħażagħ, patrijiet għadhom qed jagħmlu il-novizzjat, mimlin entużjażmu, mod ġdid ta' kif jitolbu, kif jarmaw il-kappella, it-talb illi kien ftit jew differenti mit-tradizzjoni, il-forma tradizzjonali tar-raħal u ġvera ta' Żebbuġ. Joffru qisu xi ħaġa differenti. Ekku. U appealing għaż-żgħażagħ għax aħna kellna 15-16 hekk kienet ħafna appealing, allura jiġbru ħafna żgħażagħ, huma kienu żgħażagħ il-patrijiet, allura nħoss li hemmhekk kienu diġà qed jiżiraw, ovvjament bdiet mid-dar, dik bdiet mid-dar. Imma huma komplew, ikabru fina din ix-xewqa kbira li nħobbu lill-Alla, li nfittxuh u nħobbuh sewwa u li anke naqduh. Għaliex huma kienu jitkellmu ħafna fuq il-missjonijiet, jitkellmu fuq Giuseppe Tebbiro, anke jekk forsi ma konniex nifhmu dar raġel minnu, mhux hekk, dar raġel minnu Giuseppe Tebbiro qed tifhem li għandu ħolma li kellu s-soċjetà, imma dak il-bambin imbagħad itjomlok fil-moment opportun biex inti tifhimhom tabżorb minnu mill-fundatur dak l-ispirtu spirituali missjonarju li kellu, is-sens ta' karità, is-sens li jingħata l-oħrajn. Minkejja li kien ġej minn klassi nobli, ħafna drabi kien jimxi mir-Rabat sal-Imtarfa, Malta, qed tifhem biex imur jgħallem id-dottrina, li jattendi tfal tal-istituti. Ommu dan kienu ġej minn klassi tan-nobli, u vera. U ommu dejjem kien tgħidlu ara l-fqir tiegħi ġej. Għaliex għax dejjem kien kull ma kien ikollu jtieħ. U ġieli telab bil-mixi. Minn Santa Venera ġieli talab il-mixi, għaliex kull ma kellu kien itieħ. Allora dan l-ispirtu ma tistax ma tittieħiġ minnu. Aħna illi trabbejna wkoll familja ġeneruża. Jien niftakar kemm il-ommi u kemm il-missieri milli għandna naqsmu. Għavolja ma għenni s-sinjuri, imma l-providenza tal-la ġej mill-Eliqi, bil-frott, eccetera, mena din għanna, din għalek, din għall-Arċipri, din għalek, din għall-Patri. Xi ħaġa li dejjem gbirna fija. Mbagħad Alla rajna wkoll providenza peress li konna familja ma kellniex lussu kbir, eccetera, tara l-providenza tiġri warajk ukoll, tifhem nies iħobbuna, il-missieri jtu ħafna xogħol, jiġu jfittxuh, jitolbu aktar xogħol, eccetera, eccetera.
Allura din kienet xi ħaġa li tikber fik. Meta mbagħad ġie l-mument fil-ħajja tiegħi fejn nażel x'irrid x'ħan nagħmel jien bħajti. Ħassejt li l-mulej fil-qarti qed jgħidli ejja warajja, ħalli kollox. Jiena bħalma qalu ħafna ħbieb, iva inti jekk tidħol inti joħorġu kollha, kienu jgħiduli. Għax jiena kont naqgħu fuq tiegħi ftit imqareb, niġru la ħbieb, eċetera. Però hija ħaġa sabiħa ħafna l-mulej jkompli jaġnek dik il-kelma, jkompli jaġnek bil-mod il-mod, tkun fidejh intelaq fidejh u tgħidu mulej nixtieq nagħmel volontà tiegħek mhux ir-rieda tiegħek imma r-rieda tiegħek. Ovvjament imbagħad ġew l-istudji, mort mal-Patrijiet Malta, bdejt in-novizzjat hawnhekk, rġajt morna sentejn u Father Victor l-Ingilterra fejn studjajna ftit aktar l-Ingliż, għamilna wkoll esperjenzi qawwin ta' pastorali ma' ħabsin żgħażagħ u konna mmorru wkoll dawk li jorqdu fit-toroq ta' Londra il-foqra. Matul dan iż-żmien anki tal-esperjenzi li għamilt qabel ma eventwalment mort fl-art missjonarja propja tal-Peru. Kif ħassejt li l-mulej kien qiegħed jaġnek propju jippreparak forsi bla ma inti kont konxju 100% għall-esperjenza tal-missjoni? Ħanajdlek dan meta tidħol fis-seminarju tkun disċerniment, qed tagħmel disċerniment, x'irid Alla minnek. Issa dak tagħmlu inti personali, jgħinek il-mulej permezz tas-superjuri, il-mulej jurik it-triq tiegħu, il-spiritual director jgħinek tifhem u s-sitwazzjoni tiegħek. Allura jinħoss il-mulej qed jaġinna b'xi mod jew ieħor anke l-istess esperjenza. Il-fatt li morna l-Ingilterra, bdejna Father Victor jien konna mmorru kull nhar ta' Sibt fejn il-ħabsin, iż-żgħażagħ. Konna mmorru Londra fit-toroq ta' Londra dawn li kull ma jkollhom hija dik xini il-kanasta, it-trej, jew ma xejdulu, ta' supermarkets, jaraw fejn jiltaqgħu ma' trolli il-kelma. Allura jgħixu bihom boros, ftit ħwejjeġ, m'għandhomx xejn jiklu. Aħna konna mmorru noħdulhom sandwiches, noħdulhom ftit kafe u tieħ għax hemmhekk qed tagħmel ħafna kesħa, Londra meta konna u dak esperjenzi tgħid wow, kemm hu sabiħ li tħobb. Kemmu sabiħ li taqsam mal-oħrajn, kemmu sabiħ li tiltaqa' Alla anke ma' dawn in-nies. Mhux vera. Però kif qedtlek il-maturità mbagħad tibqa' ġejja bil-mod il-mulej qed jgħaddik minn toroq biex jippreparak għal missjoni akbar. Sakemm imbagħad letteralment irfist l-art tal-missjoni esperjenza ta' fuq 18-19 sena llum il-ġurnata. Iva, u ma dawk imbagħad konna morna 9 xhur ukoll esperjenza bħala studenti qabel it-teoloġija morna għamilna sena esperjenza fil-Peru fejn tiltaqa' mal-kultura, ħbieb ġodda, esperjenza avventura. It was very nice, kienet ħafna ħaġa sabiħa. Però tkun għadek avventurus ukoll għax taf li mort hemmhekk 9 xhur jew sena u ħadd tiġi lura. Meta mbagħad ġie superju għalli Ġovan, il-bagalji, jipprepara, il-mulej qed isegħallek għall-missjoni tagħna tal-Peru. Hemmhekk hija storja differenti, mhux vera. Għaliex aħna missjonarji, imma il-mument li tagħmel change radikali fil-ħajja tħizzju u toq fil-fond. Kien esperjenza fejn trid terġa' titwieled mill-ġdid. Tgħid goodbye il-ġenituri, lil-ħuti, lil-ħbieb, il-kultura, il-lingwa, l-ikel, kapriċċi, dak kollu li tkun qed tgħidlu ciao, you let go biex tibda tħaddam miegħek esperjenza totalment ġdida. Sewwa. Aħna nammiraw il-missjonarji u naturalment hawn ħafna ġenerożità għajnuna lil dawk li qegħdin fil-missjoni, però il-Papa Franġisku llum qed jitkellem fuq knisja f'ira għal foqra. Bħal dun irid jgħidilna mhux biss dawk li jmorru il-missjoni huma għandhom din is-sejħa partikolari ma kważi kulħadd. Taqbel ma din l-istqarrija? Il-missjoni tista' tgħixha minn fuq is-sufan. Għax hu jiddependi mhux biss li inti tkun fiżikament hemmhekk. Jien nista' nkun fiżikament hemmhekk, il-ġismi jkun hemm imma qalburi jkun wow, mhux vera. Hija l-attitudni dik hija li qed jinsisti fuq għall-Papa. Illi l-attitudni tagħna tkun attitudni ta' ġenerożità. Illi dak li jien għandi l-ewwel nett nirringrazzja l-Alla illi tawli. Għax ix-xitan biex jittantana, id-demon jittantana illi jien naħseb illi wasal fejn wasal bil-ħila tiegħi. Ux vera. Imma kemm ħaġa sabiħa li kull filgħodu tinżel arkub tejk u tgħidlu mulej tiegħi walla tiegħi. Aħfilli għax immidneb però grazzi ta' dak kollu li inti tajtni. U dak huwa l-ispirtu missjonarju. Mill-magħmudija il-bniedem huwa msejjaħ biex jgħix dan l-ispirtu.
mhux ta' egoizmu, ma spiritu ta' għotja, spiritu ta' ġenerosità, illi twassal il-kelma li tagħti t-tama, illi tajn il-min għandu fil-bżonn, u dak nibdew mid-dar, u ġvera kif jgħid is-saying charity first, charity starts at home. Ġifieri minn dan l-aspett jiena nħoss illi l-missjonarju hija attitudni, hija grazzja wkoll għax imbagħad fuq dak li huwa uman taħdem il-grazzja u l-ispirtu ta' Alla, u ġvera. Alla jien nemmen li jaħdem fuq kull wieħed, jagħti l-grazzja lil kull wieħed, imbagħad jiddependi mill-bniedem kemm jirrispondi ma' dik il-grazzja li Alla jkun qed itina. Mill-bidu mill-magħmudija u s-sagramenti u t-tjubija ma' n-nies li laqana, eċetera, Alla jkellimna b'diversi modi, ħafna modi. Li disgrazzja hija li ma nkunux attenti li nisimgħu. Dik hija il-preokkupazzjoni ta' ħafna illi aħna tant inkunu mozzin fil-ħajja, fil-preokkupazzjonijiet, fid-diffikultajiet, eċetera, illi ma nkunux u ma jkollniex ħin ma jkollniex l-attitudni li nisimgħu. Din il-Alla s-sejħa li qed jagħmilna. Però iva, is-sejħa li nkunu missjonarji hija sejħa ta' kull wieħed u waħda minna bħala nsara. Is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl għandha storja relattivament qasira meta tqabbilha forsi ma' ta' kongregazzjonijiet qodma mhux ħażin. X'fissret allura għalija għall kongregazzjoni tagħkom u anke għalik personali il-ħatra ta' l-ewwel isqof MSSP? Sewwa l-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl għandha 108 snin sa issa. Iwu nħoss jiena illi Alla vera xeħet għajnejh kif jgħid fuq iċ-ċokot tal-qaddej tiegħu jew il-qaddejja tiegħu li s-soċjetà. Jiena nispjega b'dan il-mod. Illi Alla jħares lejn sempliċità, is-Soċjetà San Pawl aħna qatt ma konna kbar la fi snin maħna, għadna kif għalaqna ftit aktar minn 100 sena. U waqqas fin-numru, però iva jiena nħoss illi Alla għamel eġwijiet kbar. Eġwijiet kbar permezz tas-Soċjetà Missjonarja San Pawl. U naħseb illi il-fatt li għażel wieħed minn ulida bħala raj, bħala isqof u mexxej fil-Knisja mod speċjali fil-Peru, jien naħseb illi huwa mod ieħor ta' kif Alla qed jgħid lil din is-soċjetà tant għażiża għalih illi tant qed twettaq missjoni kbira itkom importanti għalija, jiena nħobbkom mhux vera. Jiena nħoss li s-soċjetà laqgħadha b'ħafna ferħ. Anka minħabba tbatija li għaddejna, momenti diffiċli fil-ħajja tagħna, fl-istorja tagħna bħala soċjetà. Inħoss li meta wieħed jgħix il-momenti diffiċli tal-ħajja tiegħu, qed nitkellem mod ġenerali sewwa, Alla jkun qed jippreparak għal xi ħaġa sbaħ, għal xi ħaġa sabiħa. U dik inħossu aħna bħala Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Kien hemm momenti fejn għaddejna momenti diffiċli fil-ħajja tagħna bħala kongregazzjoni. Imma Alla jkun qiegħed jippurifika, jkun qiegħed jipprepara, jkun qiegħed iżejjen lis-soċjetà bi kwalitajiet differenti. Tajjeb, jiena ngħid għalija inħoss il-barka ta' Alla fuq is-soċjetà. Għaliex għax issa s-soċjetà anka jekk trid li tibqa' soċjetà moħbija, ma tistax tibqa' wis moħbija. Kemm fil-Vatikan, kemm għal livell tal-kleru pereżempju jiena diġà għandi ħafna kuntatti, aħna fil-Peru qegħdin 55 isqof. Qed tifhem diġà kellna laqgħat tiltaqa' minn fejn inti x'tagħmel mill-soċjetà. Is-sem tas-soċjetà. U kif qed tajjeb inti wkoll diġà esprimejta kemm il-darba, inti qisu qiegħed tpoġġi on board lis-soċjetà kollha biex tgħinek f'din il-missjoni ta' isqof. Jiġifieri inti verament issa isqof imma isqof missjonarju ta' Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Ekku, u plassek illi anka l-prelatura ġdida peress li din hija prelatura fqira ħafna, din ingħatat lis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Ma nitax li personali bħala isqof, ovvjament jien ħammexxi għax jiena l-isqof u l-kleru tiegħi qed tifhem, imma xorta tibqa' s-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl part and parcel biċċa integra mit-tmexxija ta' din. Jiena nkun qiegħed f'kuntatt kontinwu mas-Super Ġenerali ninfurmah, hemm ħafna fiduċja bejna, eccetera. U jiena avolja jisqof imma nħossni obbligat li nafżaħ bħala Super Ġenerali fil-proċeduri li nkunu għaddejjin, diffikultajiet, fil-barkiet li nirċievu, eccetera, eccetera. Jiena personali meta ħatruni bħala jisqof u n-nunzju għajat li biex. Kont nsaqsik l-impressjoni tiegħek jew it-tifkri ta' dawk il-momenti. Sewwa huma momenti fejn qabżulek id-dmuħ, sewwa m'hemmx x'ngħidu jiena ħassejtni ħafna ċkejken għal din is-sejħa
ħassejt l-esperjenza tal-profeti kull darba li l-mulej għajtilhom ħafna l-maġġoranza kulħadd qallu iva li xien li ma ħabbaġ bieħor u x'inti qedtilu qedlu isma' żgur li l-rittażel inti hemm ħafna minnu aktar intelligenti, kapaċi, għandu esperjenza, għadni naqra żgħir, eċċetera. Però jiena nħoss li il-klim ta' San Pawl jenna ħafna. Meta San Pawl jgħid jien naf min fdajt. U din mhijiex missjoni tiegħi. Jiena naf min fdajt, anke l-profeta Iżajja jgħidha jien naf min fdajt. U il-fatt li jien naf min fdajt allura ninsab konvint u mimli bil-kuraġġ illi din mhix proġett tiegħi, illi din mhix missjoni tiegħi, imma huwa proġett ta' Alla, missjoni ta' Alla, u għall-glorja tiegħu mhux tiegħi, jekk aħna ħanfittxu l-glorja tagħna, naqgħu mill-ewwel hux vera, jew aħna ħanfittxu l-popolarità tagħna jew li huwa missjoni tagħna, imma mhijiex hekk, jiena nħoss li l-mulej aħna qegħdin bħal tafal fidejh huwa il-fuħari li jagħmel minna sewwa ir-rida tiegħu dak li jixtieq permezz tal-episkopat tiegħi bħala isqof tas-Soċjetà Missjonarja San Pawl u ta' kull missjonarju. Jien naħseb li sbaħ ħaġa hija ilu mulej inti taf għaliex, inti taf minn fejn għandna ngħaddu, għenni għatini l-għajnuna kif ngħidha ħafna. Jiġifieri nħossni jumli fis-sens il-mulqet isejjaħ li xi ħaġa kbira sejħa li hija ħafna kbira u xi kultant nemmen li hija forsi ikbar minni, però għandi ħafna fiduċja, naf li hemm ħafna nies jitolbu għalija, naf li hemm ħafna nies illi jissapportjawna, dik tagħmilha kuraġġ, jien kull fejn immur, kull fejn mort sissa kulħadd jgħidli Fader qed nitolbu għalik. U tħoss li din mhix missjoni tiegħi, din missjoni tagħna. Warajja hemm poplu ta' Malta u Għawdex u ħafna aktar nies li jitolbu għal din il-missjoni. Daqskemm inti tħossok Malti u Għawċi, illum inti għandek ċittadinanza Peruvjana fis-sens li 18-19 sena tgħix fil-Peru, qalbek tħabbat mal-poplu tal-Peru. Il-fatt li l-Papa f'dan din il-fażi tal-istorja għażel li jwaqqaf prelatura ġdida. Xi fisser dan għall-Peru għalfejn inħass dan il-bżonn? Din il-prelatura, biżżejjed ngħidlek, dawn kienu żewġ prelaturi sewwa illi meta nqatat din il-prelatura l-ġdida hemm 20,000 kilometru qed nitkellmu fuq arja ta' 70 darba ikbar minn Malta u Għawdex, 200,000 ruħ, kważi 250,000 sewwa, u dawn iż-żewġ prelaturi illi kienu diġà jeżistu għandhom daqstant ieħor. Jiġi kull wieħed tista' timmaġina il-kobor. Laqas nimmaġinawha maħna. Allura tkun impossibbli għall-isqof jiena diġà mort żort l-irħula kollha, il-qassisin kollha. Kemm għandek qassisin pereżempju? Aħna għandna 15-il qassis għal 21 parroċċa, hemm parroċċi li għad m'għandhomx saċerdoti. Però inħoss li din il-missjoni l-mulej tagħna fidejna u qed jafdanna fidejna hija missjoni kbira. Sens li inqatat minnhom, però fejn mort jien pereżempju kemm il-darba qaruli aħna qatt ma rajna isqof, sewwa tara n-nies jibku. Li bikkuni wkoll ta' jiġri ma trix ħafna imma x'in tara dawk it-tfal ħelwin, innoċenti, illi jiddependu minnek jaf, illi jekk inti ħatejnhom ħaddihom opportunità, jekk lejn dan hu d-destin tagħhom. Sal-aħħar nifs ta' ħajjithom. Allura hekk realtajiet li ħabtu fil-qalb tiegħek. U nħossni grat lejn Alla illi permezz tal-Papa inqasmet din il-prelatura għax issa jista' jkollha aktar attenzjoni partikolari. Sewwa jien ħanagħmel minn kollox biex inkun qrib tal-poplu. Jiena fl-omelija meta għamilt l-omelija hemmhekk bl-Ispanjol qedtilhom isma' mhux l-omelija kienet il-ħsieb tal-aħħar għax l-omelija għamilha n-nunzju. Meta tani s-sede biex inkun dħalt uffiċjalment bħala isqof fil-prelatura tiegħi, qedtilhom isma' tistennewx minni li nkun isqof tal-iskrivanija, imma rrid inkun isqof tat-toroq għax dik ix-xewqa tal-Papa. U dak ifisser li nkun qrib tagħkom illi ħatarawni, ħammur nixtri, ħammur ngħin il min għandu bżonn, ħanżur lill-morda, ħanżur liż-żgħażagħ, ħanżur lit-tfal, ħanżur lill-gruppi, għattilhom dik hija l-ewwel missjoni tiegħi u l-akbar xewqa tiegħi. Ġifieri dik in-nies għalihom kienet ferħa kbira, qed tifhem? Isbaħ aħbar tajba, isbaħ Vanġel. Ekku. Allura inħoss ħafna illi din hija l-missjoni li Alla qed jafdanna fidejna, hux.
bil-motto li għażilt illi ma nafx kombinazzjoni huwa l-istess wieħed tal-ġublew tal-ħnina, inti poġġejt programm għall-Ministeru tiegħek. Għaliex għażilt propju dal-motto nkunu ħanina jew inħennu għall-missier? Sewwa, propju fil-momenti meta kellimni n-nunzju, il-nunzju ovvjament rabatni dik kollok l-ewwel ġimgħa ma titkellem ma' ħadd għax kun taħt sigrit pontifikali. Sepp iktar ġimgħa diffiċli. Ħafna diffiċli. Allura jiena is-serħan tal-qalb tiegħi sibtu fit-talb. U kull darba xi darbtejn telat qudiemi is-silta tal-profeta Iżajja. Sewwa kapitlu 6, vers 30, kienet ta' San Luqa, kapitlu 6 u vers 36. Sewwa, u propju tela dik is-sejjing tas-sena tal-ġublew tal-ħnina. Kunu uru ħnina, kunu ta' ħnina għall-oħrajn kif inhu ħanin missierkom sewwa uru ħnina mal-oħrajn kif inhu ħanin missierkom. U jien ġejja tfeċċet xi darbtejn quddiem għajnejja qedlu ma qed tgħidli inti x'qed tgħidli. Għedlu bħala sinjal. Qedlu jiena din ħanpoġġija, qedlu l-episkopat tiegħi ħajkun għax anka ngħiduha kif inhi. L-ewwel nett il-mulej kellimna permezz tal-Papa mhux vera. Il-Papa miexi fuq din il-linja. Inħoss illi l-Knisja għandha bżonn, illum għandha bżonn illi tiskopri aktar il-wiċċ ħanin ta' Alla, illi tiskopri iżbuħija ta' Alla. Għaliex jiena nħoss illi tant li fnieħu qegħdin nitilfuh. Mhux biss hawnhekk, imma aktar u aktar hemmhekk f'sitwazzjonijiet tant inġusti, f'sitwazzjonijiet tant qatbatija, f'sitwazzjonijiet illi għaddu minn mumenti ħafna diffiċli fil-ħajja tagħhom. U jien nixtieq ngħidilhom isma' m'intomx weħedkom, Alla jħobbkom. Ejjew nkunu aħna l-ewwel nies ta' ħnina li nuru ħnina ma' minnu forsi waqa' fil-ħajja tiegħu, ma' min il-ħajja tiegħu fallit, ma' min qed ibati, ma' min għaddej minn momenti diffiċli, isma' anka f'da s-sitwazzjoni Alla jħobbok. U aħna kif jgħid il-Papa li nejjew inħobbuh u li nejjew nitolbuh magħfra. Allura inħoss li dan il-motto jiena kontinwament irid insambru ġo qalbi u ġo ruħi biex inkun vera ħanin kif inhu ħanin. Jiena rrid inkun evanġelju miftuħ u vera li ħadd ieħor jista' jaqra kif jgħidu dan sejn li huwa popolari ħafna. Illi l-mulej jaraw fina l-preżenza tal-Alla, li jħossu l-preżenza tal-Alla. Il għaliex jekk tneħħi dan is-sugu minna ma jibqa' xejn, mhux vera. Niġu platti ċeksko kif jgħid San Pawl. Fl-aħħar ġimgħat rajnik bla nifs kważi tiġri minn komunità l-oħra u jiena kważi skantajt hekk narak mimli enerġija għaddej. Għaliex kien tant importanti għalik? Ħafna qalu kien anke mezz kif jinġabru aktar flus għall-Knisja f'ira fil-Peru, però ċert li mhux daqshekk biss. Jien ngħidlek illi Isbuħija li ħassejt hawnhekk hija il-welcome kbir li ħassejt min-nies. In-nies li fetħu mhux biss il-bibien ta' djarhom imma il-bibien ta' qlubhom. Sewwa, u dik li mlietni b'ħafna enerġija. Li ġejt hawnhekk Malta, jien kont qiegħed f'punt kważi wara 20 sena fejn inti tibda titlef il-roots tal-oriġini, sewwa, u tkun qiegħed tintefa' aktar fuq ix-xaqliba l-oħra. 20 sena għandek ġenerazzjoni kważi. Allura kien wasal f'dak il-mument, jiena il-mammi tiegħi mietet, għandi ħuti li nħobbu nrispettu ħafna, nieħu gost niġi hawnhekk u narhom, eċetera, però ma tibqax l-istess. Isu hemmhekk tagħmel id-dar tiegħek hemmhekk għandi n-nies tal-parroċċa, il-ħaddiema, ma minn naqsa sħabi saċerdoti, eċetera, eċetera. Allura tgħid jiena hawnhekk qiegħed sewwa wkoll. Fihom iċ-challenges tagħhom hemm id-dbatija, però tgħid u aħna mbagħad tisma' ngħidlek aħna ma nfittxux il-holidays, ma tibqax tfittex ħamur għax ħatoqgħod. Għax aħna tant ikunu naqra rrejżjati fil-ħajja tagħna, skużani ma nafx l-espressjoni toqgħodx, ma tkun tant għaddej minn ħaġa l-oħra x'in tiġi hawnhekk tgħid jien ħanoqgħod bil-qiegħda. Kważi ma tafx taħli l-ħin. Ekku. Allura jiena nħoss illi kien mument ta' grazzja minn Alla illi to reconnect, illi ġejt hawnhekk b'din il-missjoni ġdida u sib dan il-poplu b'qalb tant kbira. Jien ngħidlek jekk immur lura €1 fil-but tiegħi €1 li mhuwiex hekk għall-grazzja tal-Alla, imur ferħan.
Immur ferħana xina l-antijaj ma kienx li nġiġbor il-flus, l-antijaj kien l-ewwel net li nġi ringrazzja l-Madonna, il-Madonna ta' Pinu u l-Madonna ta' Pompej. Hija l-istess Madonna, imma jiena għalija dak għandi soft spot kbira għaliju. Tal-Pompej tal-fundatur u tal-Madonna ta' Pinu propju kien il-moment tal-ordinazzjoni episkopali tiegħi fid-dera tagħha. Sewwa, jiġri dik ċewqa kbira u kelli okkażjoni fejn anke qaddist qudiesa ta' ringrazzjament privatament hemmhekk fil-kappella taħt il-kwadru tagħha, il-ħarsa tagħha li kien moment kommoventi ħafna. Kont magħna anke fl-eluq tas-Sena Marjana propju Propju. fil-velja tal-Assunta. Moment sabiħ ħafna, kelli moment ukoll hekk fejn ltqajt anke mal-awtoritajiet mal-eċċellenza tiegħu l-Isqof Mario Grek fejn għalija kien moment ħanuża l-kelma tiegħu stess, mistiku. Sewwa, il għaliex Mario l-eċċellenza tiegħu ġie hemmhekk il-Peru u għaddejn esperjenza vera sabiħa fejn tara dan l-Isqof, l-ewwel Isqof fil-istorja tas-soċjetà tagħna 50 sena l-Peru, illi ġie jarana, iżurna, eħxmana, kilmana, rabajneħ, ħadni ħant il-familji nejnu kull-jum, rabajneħ il-situazzjoni sewa u jina ti kommovini anka nara għajnej li sqof fidmuħ. Meta l-taqa ma dik id-batija li poġġi fuq is-sodot hemmhekk, li tfal jitilow hekk janquh, dik l-umanità dik iżbuħija hekk, jieħdulhom l-ikel, jieħdulhom l-għajnuna, jtihom l-għajnuna finanzjarja. Jiena għalija dik kienet vera li sbaħ prijetka. U kien mument sabiħ li nerġa' xinġejta hawnhekk ġeddidna naqra din il-memorja hekk sabiħa anke mal-eċċellenza tiegħu Charles Cicluna illi ltqajt miegħu Malta mal-awtoritajiet ċivili wkoll u hija barka kbira illi ltqajt. Però mbagħad il-mulej hux vera juża anke dawn il-metodi kif aħna il-mulejani, il-ġenerosità kbira, il-qal kbira tal-Maltin u Għawċin illi nemmen li mawx poplu tan ġeneruż huma il-Maltin u Għawċin. Sewwa nixtieq anke minn qalbi nirringrazzjahom il għaliex finanzjarament għenuni biex issammur hemmhekk u nibdew nwettqu ftit minn dawn il-missjonijiet, proġetti li għandna f'qalbna bħala soċjetà u hekk waħda minnhom li nibnu skola mill-bidu mill-inixxil sewwa u naslu sa Technical Institute jew l-Università. L-edukazzjoni hija l-bażi. Bażi u vera. Li nibnu klinik ukoll, klinik żgħira, aħna dejjem ħdimna hekk fi skit fi silenzju u proġetti żgħar. Imbagħad kabbar skont il-bżonn. Sewwa jien mhux se nibni isptar, jekk isptar forsi hemmhekk ma jkun. Naf li hemm bżonn ta' attenzjoni medika, imma nibdew bi-tliet ikmamar, tibda b'tabib u ners. Daqshekk mhux se nibdi isptar ġenerali. Allura mbagħad aħna dejjem għandna l-prattika il-passat għandna ħafna għal-futur ħajjenna kif tmexxi mhux vera. U kif qed tgħid tajjeb inti ġifieri intom meta tiġu anke bil-preżenza tagħkom fostna f'dawn il-ġranet li tkunu hawnhekk, tgħinu lill-poplu tagħna jiftaħ mhux biss il-bwiet tiegħu għax il-poplu ġeneruż imma anke l-qalb tiegħu għall-foqra, b'tali mod li mbagħad kif jgħid il-Papa huma l-foqra li evanġelizzaw lilna, ġifieri aktar aħna nirċievu mill-foqra milli nistgħu qatt intuhom. Jiena dik naqbel mija ngħidak ħafna drabi huwa aħna li għandna bżonn il-foqra, mhux huma lilna. Ovvjament aħna ngħinuhom bl-affarijiet bażiċi u importanti, però il-mument li aħna niltaqgħu mal-foqra nkunu qed niltaqgħu ma' Alla, ma' nfusna, Alla qed itik opportunità li tgħix il-karità, li tgħix din l-imħabba li taqsam mal-oħrajn. Alla qed itik opportunità illi ngħixu din l-imħabba li Alla tagħna poġġina fil-qalb tagħna. Anke ma' nies li forsi qatt ma ltqajna magħhom dawn il-Malti u l-Għawċin mhux jiltaqgħu jitaraw xi gruppi ta' volontari imma mhux kulħadd ħajiltaqa' ma' dawn in-nies, qed jgħinu nies li ma jafuhomx, nies li forsi ma ltaqgħux magħhom qatt ma ħajiltaqgħu magħhom. Imma kemm hi ħaġa sabiħa u vera meta il-bniedem jagħti għax meta aħna nagħtu nkun qed nirċievu meta aħna nagħtu nkun qed nirċievu. U kif tgħid il-kelma ta' Alla jidhirli l-ewwel ittra San Pietru, il-karità taħbi tagħti id-dnubiet. Mhux vera. U meta aħna ngħixu din il-karità li qed jafrilna d-dnubiet rridu morru qerru wkoll. Mhux hekk għax dak huwa obbligu tagħna inġeddu terġa' tesperjenza l-imħabba u l-ħnina ta' Alla anke f'dan is-sagrament. Imma ħaġa sabiħa fejn meta il-mulej tik opportunità tgħin lill-oħrajn tħossok kuntent minn din-dinja u tkun qed terfa' ukoll teżori fis-sema mhux vera għalik.
Eċċellenza Monsignor Giovanni Ċafaj, grazzi għax anki b'dak li jattilna imlejt il-qalb tagħna b'entużjażmu u b'imħabba għal Kristu fqir fil-foqra. Aħna nawgurawlek minn qalbna anki fisem il-qarrejja, l-abbonati tar-rivista u nweduk it-talb tagħna u anki fejn nistgħu il-ġenerożità finanzjarja tagħna. Nixtieq illi fit minn din l-intervista nħalli fidejk biex tgħaddi messaġġ finali lill-qarrejja u lil anki t-telespettaturi tagħna f'dan il-każ. Tajjeb, jina nitlob lil mulej ibirek lil kull wieħed u waħda minnkom naf li kull wieħed għaddej bl-istorja tiegħu. Ħafna kienu dawk li resqu qalu li itlob għalina għax għaddej mument diffiċli. Tinsabu l-kol fit-talb tiegħi, u speċjali fil-mument tal-quddisa fit-talb personali tiegħi. M'għandix kliem biex nirringrazzjakom għal ġenerożità tant u tant kbira illi intkom samtu miegħi biex issa nkun nista' nkompli ngħin il dan il-poplu għal din il-missjoni li Alla qed jafdali. Min qalbi ngħidilkom grazzi. Grazzi wkoll tat-talb. Għenuni nkun isqof tajjeb bit-talb tagħkom. Għandi bżonkom. U intkom ibqgħu ċerti illi hemm assis saċerdot isqof illi b'ħafna umiltà qiegħed ukoll jirrakmandakom quddiem Alla. Tkunu mberkejn.